Inselmilkom u nistedinkom għal 81 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Ħadd wara Pentekoste l-Knisja dejjem tiċċelebra il-festa tat-Trinità Qaddisa. Inġeddu l-fidi tagħna f'Alla wieħed fi 3 persuni: il-Missier, l-Iban u l-Ispirtu Santu. Hija sejħa biex aħna nikkontemplaw il-misteru sħiħ ta' Alla fil-ħajja tagħna bħala nsara. Mhuwiex il-mument li niddiskutu u xekk, it-teoloġija mhux dejjem faċli biex nispjegaw dan il-misteru ta' 3 persuni f'Alla wieħed. Imma l-liturġija tal-kelma ta' dan il-ħadd ta' Trinità tistedinna biex inħarsu lejn Alla bħala Missier, Iban u Spiritu Santu. Alla Missier ħallieq li jħobbna, li ndokra l-poplu l-mażul matul l-istorja kollha tas-salvazzjoni. Alla l-Missier li huwa mħabba u li minħabba din l-imħabba tremenda li għandu għal-bniedem rid jifdi lil-bniedem mid-dnub, mill-mewt u mix-xitan. U dan għamlu permezz tat-tieni persuna ta' Trinità Qaddisa, permezz ta' Sidna Ġesu Kristu, l-Iban il-waħdini tal-Alla, li kif nistqarru fil-kredu li fl-aħħar mill-aħħar jastqarrija ta' dan il-misteru ta' Trinità huwa dak li sar bniedem minn Marija Verġni, bata, miet u difnuh taħt Ponzju Pilatu u qam minn bejn l-imwiet fit-tielet jum. Ekku l-imħabba tal-Missier illi tidher fl-imħabba tremenda flotja tal-Iban fil-misteru tal-inkarnazzjoni, jiġifieri fil-misteru ta' Ġesu li jsir bniedem, u fil-misteru tal-passjoni tal-mewt u l-qawmin tiegħu li bis-saħħa tagħhom ġejna mifdija u mogħtija ħajja ġdida. U din il-ħajja ġdida tingħatalna permezz tat-tielet persuna tas-Santisma Trinità, l-Ispirtu Santu, il-mulej li jagħti l-ħajja li fil-kredu ngħidu tkellem fom il-profeti. U l-Ispirtu Qaddis li rċevejna fil-Magħmudija, u l-Ispirtu Qaddis li jwettaq fina kontinwament il-ġid tal-fidwa ta' Ġesu, u l-Ispirtu Qaddis li allura bis-saħħa tiegħu nistgħu nduru lejn Alla l-Missier u ngħidulu Abba Papà, Abba Missier. Jalla ħajjitna tkun dejjem mejxa f'isem l-imħabba li hija il-Missier, l-Iban u l-Ispirtu Santu. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.